4 ċentri f'Malta u Għawdex li jbiegħu oġġetti użati ġeneraw aktar minn 100,000 euro fuq lieħ. L4 ċentri f'Ħalfar, Ħalluqa, l-Imrieħel u x-Xewkija. Dawn il-flus se jintużaw fi proġetti ta' konservazzjoni fosthom il-ħolqien ta' santwarju tan-naħal mifrux fuq 65 tomna f'wiet Fulija. Dan il-proġett huwa maħsub biex tiġi protetta l-ispeċi indiġena tan-naħla Maltija li għandha rwol importanti fid-dakkir u li qed tiffaċċja sfidi ambjentali kbar. Kollox dawn iċ-ċentri attiraw madwar 30,000 persuna u joffru għażla ta' mara, ġugarelli, strumenti mużikali, oġġetti tad-dar u ċeramika bi prezzijiet raġonevoli. Fi żjara f'wieħed miċ-ċentri tal-Kus f'Għawdex, il-kap eżekuttiv ta' Waste Serve Richard Bilokka għalli rispons li ram il-pubbliku huwa inkoraġġanti. Kompla li dan juri li n-nies fehmu l-importanza li jagħmlu għażliet aktar sostenibbli biex ikompli jitnaqqas l-iskart li jispiċċa fil-miżbla. Il-Ministri Mirjam Dalli u Clint Camilleri qalu li dan il-proġett jixed l-impenn tal-Gvern lejn ekonomija ċirkolari. Spjegaw li permezz ta' dawn iċ-ċentri tnaqqas l-iskart u qed jiġu konsmati inqas prodotti li jsiru mill-ġdid.